L-aħbar li l-Prim Ministru u Chief of Staff tiegħu attendew għat-tieġ taċ-Chairman tal-Bank Pilatus Ali Sadr li sar f'Venezja fl-Italja fl-2015 hija prova ċara tar-rabta intima bejn it-tlieta. Iddikjara dan il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija mill-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar il-governanza tajba Simon Busuttil li fiha staqsa li ma' Prim Ministru jsifer barra mill-pajjiż għal tieġ ta' xi ħadd mill-Iran jekk mhux ta' xi ħadd li għandu rabta intima miegħu. L-istqarrija tgħid li din ir-rabta intima bejn Joseph Muscat, Keith Schembri u l-Iranjan Ali Sadr hija rabta perikoluża għaliex toħloq kunflitt ċar ta' interess bejn poter u interessi finanzjarji. Din ir-rabta intima turi wkoll kemm it-taħwit kollu tal-Bank Pilatus sar bil-barka ta' Joseph Muscat. Għax fil-waqt li Ali Sadr qed jaffaċċja 125 sena ħabs fl-Istati Uniti, f'Malta huwa ħabib intimu tal-Prim Ministru u ingħata protezzjoni mill-liġi. Mhux tabxejn li Ali Sadr ma ġiex arrestat mill-pulizija fil-lejl meta ħarab mill-bank fis-satra tal-lejl bagalja mimlija dokumenti. Mhux tabxejn li Ali Sadr u Bank Pilatus qatt ma ġie investigat f'Malta sura ta' nies. Anzi, ingħata ċertifikat biex jibqa' jaħdem minkejja riski kbar għall-isem pajjiżna jingħat fl-istqarrija. Tkompli li l-Prim Ministru ħeba din ir-rabta intima għal 3 snin sħaħ meta missu ddikjara pubblikament li hu ħabib personali tal-Iranjan u li attenda t-tieġ tiegħu minkejja li l-Bank Pilatus jissemma f'kull skandlu marbut mal-Panama Papers u fir-rapporti tal-FIU li baqgħu fuq l-iskaffa. Iżda l-Prim Ministru baqa' siket sakemm inkixef il-bieraħ. Dan kollu juri li l-Prim Ministru huwa personalment responsabbli għat-taħwit kollu li ġab miegħu il-Bank Pilatus u l-ħsara kbira li saret għar-reputazzjoni ta' pajjiżna. Sakemm Joseph Muscat jibqa' Prim Ministru, isem pajjiżna se jibqa' jodos l-isfel.